Tnediet 11 l-edizzjoni tal-Gozo Ceramics Festival li se jsir fil-Bajja ta' Xlendi s-Sibt li ġej. Id-dettalji ta' dan il-festival li attira diversi persuni tħabbru mill-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri f'inaugurazzjoni ta' wirja ta' ċeramika fiċ-Ċentru Kulturali ta' Ċittadella bħala parti minn dan l-istess festival. Fil-wirja li se tibqa' miftuħa sa nhar it-27 ta' Awwissu qed jiġu eżebiti ma' 30 biċċa xogħol ta' ċeramika. L-organizzatriċi tal-festival Joan Haber spjegat kif din is-sena qed tingħata importanza lill-integrazzjoni soċjali e kif fost il-parteċipanti se jkun hemm ukoll persuni b'diżabilità. Għandna żewġ institutions, il-Caritas, Youth, għandna l-Santa Marta, Resource Center, għandna nies li huma avvanzati fl-età, ma ngħidulhom sjuħ, u għandna wkoll jieħdu sem tfal. Hawnhekk f'din il-wirja għandna tifla ta' 14 sena li għadha kemm rebħet il-Sovereign Art Competition bil-biċċa xogħol li qed turi hawnhekk. Haber komplet li l-Festival Gozo Ceramics Festival li qed isir kollaborazzjoni bejn id-Direttorat tal-Wirt Kulturali f'dan il-Ministeru u l-Kunsill Lokali tal-Munxar se jara s-sem ta' madwar 40 ċeramista lokali u internazzjonali. Dawn mhux biss se jkunu qed jesponu x-xogħlijiet artistiċi tagħhom, iżda wkoll jitkellmu dwar il-ħidma u l-passjoni f'dan ir-rigward. Se jkun hemm ukoll spazju għażżar biex huma wkoll ikunu jistgħu jaħdmu u jesperimentaw bit-tafal. Min-naħa l-oħra l-Ministru Camilleri stqar li se jkun hemm mużika live minn bands lokali u fjakkolata tradizzjonali fi Xlendi. Dan kollu juri l-impennu determinazzjoni f'dan il-festival li llum ukoll sar waħda mill-attrazzjoni ewlenin fil-Gżira matul is-sajf. Qed jiġi offrut servizz ta' park and ride biex ikun aktar faċli għal min jixtieq jattendi l-festival.